Bormlis ta' 29 sena tressa il-qorti mixli li kiseri ta' pulizija waqt ġdida li kellu mal-ex ħeb ta' oħtu ġolassa ta' Bormla. Fil-qorti nstema kif l-argument qam wara l-oħt l-akkużat marret tagħmel rapport ta' vjolenza domestika fuq l-ex ħeb tagħha. Il-pulizija li kienu fl-assa ta' Bormla pruvaw waqfu l-ġlieda bil-konsegwenza li wieħed minnhom ġarrab xi ksur fidu. Ir-raġel ġie akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika m'obdix l-ordnijiet tal-pulizija u l-insulenta weddet uffiċjal pubbliku. Ir-raġel wieġeb mhux ħati bid-difiża argumentat li l-kawża tal-ġrieħi kienet waħda aċċidentali. Wara li semet il-partijiet kollha l-qorti tagħti il-ħelsien mill-arrest lir-raġel b'depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Ġuvni ta' 22 sena mis-Sudan inżamm arrestat wara li ġie akkużat li kixef il-partit tiegħu quddiem żewġ tfajliet ta' 13 u 15-il sena fil-Ħamrun. Fil-qorti nstema kif il-każ seħħ l-4 wara nofsinhar fit-triq il-kbira San Giuseppe Ħamrun. Il-pulizija ġiet infurmata mill-bniet stess li immedjatament wara li seħħ il-każ marru jagħmlu rapport fl-asta tal-pulizija fil-Ħamrun. Min investigazzjoni li wettqu l-pulizija stabbilixxew li r-raġel espona lilu nnifsu quddiem il-Knisja ta' San Gaetano. Bil-pulizija rnexxilha wkoll televa xi filmati minn kameras tas-sigurtà fl-inħawi. Mill-filmati jintlema raġel li kien liebes l-istess ħwejjeġ deskritti mit-tfajliet, kif ukoll kienet jagħti l-partijiet privati tiegħu permezz ta' berretta. Ftit tal-ħin wara, Karam Fawt ġie identifikat u arrestat.